Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Gvern alloka somma ta' kważi 2 miljun euro fondi għal Fondazzjoni Dar San Giuseppe, dar li tieħu ħsieb li s-subien li jkunu qed jaffaċċjaw ċerti sfidi. Dan il-ftehim ser ikopri finanzjament ta' kważi 1,900,000 euro fuq medda ta' 3 snin. Il-Fondazzjoni Dar San Giuseppe tagħmel ċerti li tagħti ħajja normali lil dawn is-subien li jkunu qegħdin jaffaċċjaw sfidi fi stadju sensittiv ta' tfulija u l-adolescenza tagħhom. Il-Fondazzjoni tipprovdi wkoll fost oħrajn għajnuna psikoloġika, soċjo-legali u edukazzjoni fit-tul lil dawn is-subien. Id-direttur ta' Dar San Giuseppe, Father Luis Mallija, ikkummenta li l-Fondazzjoni San Giuseppe trot ħajr lill-Gvern għal din l-għajnuna li qal li hija spalla ta' appoġġ għal dak kollu li jsir mas-subien li jkunu qed jaffaċċjaw sfidi. Huwa spjega li din ir-residenza tilqa' mal-15 ġuvni u taqdi dmirijiet li jmorru oltre mill-funzjoni ta' shelter. Hawnhekk jingħataw l-imħabba, l-affezzjoni, programmi edukattivi individwali u ħin ta' eżerċizzju u żvok li jgħin fl-iżvilupp u fl-emozzjonijiet ta' tfal b'mod tangibbli. Nifirmaw it-tielet biex darba. Importanti ħafna li illum il-ħaddiema esperti f'dan il-qasam ta' xogħol ovvjament iridu jitħallsu essenzjalment qisu il-Gvern qed jemna ħalli il-ħaddiema kollha tagħna ikollhom l-opportunità jagħmlu tax-xogħol sabiħ li jgħinu lil dawn it-tfal veru. Waqt li ringrazzja l-ħidma tal-Fondazzjoni San Giuseppe, il-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-FSWS, Alfred Grixti, qal li l-Gvern dejjem ser ikun ta' spalla ma' din il-fondazzjoni sabiex tibqa' tgħin minorenni li għal xi raġuni ma jkunux jistgħu jgħixu aktar mal-familja bijoloġika tagħhom. Min-naħa tiegħu, il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon spjega li dan il-ftehim huwa investiment fit-tfal tal-lum u ta' għada għaliex ser ikompli jagħti ir-riżorsi għalihom. Aħna kollha kemm aħna stakeholders f'soċjetà waħda u ta' pjaċir u ta' onur li naħdmu m'organizzazzjonijiet tal-Knisja u NGOs barra mill-Gvern. Għaliex għax aħna dinaw biex ninvestu fil-futur ta' tfal tagħna u fis-soċjetà tagħna. Din hija okkażjoni doppja biex ngħidlek San Valentinu li marbut mal-imħabba u ftehim ta' mħabba lejn it-tfal m'organizzazzjoni tal-Knisja.